Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista Karol Aquilina inħeba wara l-immunità parlamentari biex ivvinta li kumpanija partikolari twaqfet apposta biex tigwadanja minn tenders relatati ma' xogħol ta' housing soċjali ġdid. L-allegazzjoni ġiet miċħuda immedjatament mis-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes. Qal li l-kumpanija msemmija mhux talli ma ħadet ebda tenders kif allega Aquilina, iżda talli lanqas qatt ma applikat jew ipparteċipat f'tenders għal xogħlijiet ta' tħammil u kostruzzjoni. Is-Segretarju Parlamentari poġġa fuq il-mejda tal-Kamra l-informazzjoni li turi li din il-kumpanija qatt ma ħadet l-ebda kuntratt. Però l-isfortuna hija li l-informazzjoni kollha relatati ma' xogħlijiet ta' dan il-proġett hija pubblika, kull min ried seta' jaċċessaha. Hawnhekk ġie deputat għamel allegazzjoni meta jaf li l-affarijiet mhumiex minnhom. Is-Segretarju Parlamentari qal li dawn id-dokumenti jwieġbu kull mistoqsija ta' Aquilina li għal darba oħra kienu bla ebda bażi veritiera u bilan waħdieni li jħammġu l-ħidma tal-Gvern favur dawk li jeħtieġu għajnuna soċjali. Amma li tiġi tallegaw li l-proġetti soċjali qed jagħmel dan il-Gvern huma ntiżi għal xi ħadd partikolari, naħseb mhux biss inkunu qed niżvijaw din il-Kamra, imma jkollok verament intenzjoni wara dik l-allegazzjoni biex twaqqaf dan l-akbar proġett soċjali l qatt sar f'pajjiżna. Qal li din mhix l-ewwel darba li l-Oppożizzjoni pruvat ixxekkel proġetti simili ta' housing soċjali, fosthom bl-oppożizzjoni tal-istess Aquilina għal proġett ta' housing fis-Siġġiewi u bil-kritika tal-Oppożizzjoni għal 500 appartament ġdid mill-fondi tal-Programm ta' Ċittadinanza b'Investiment.